Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Hekk illum il-kelma tal-Alla tħeġġiġna biex nitolbu għal vokazzjonijiet għal ħaddiema fl-Għalqa tal-Mulej, però dejjem skont qalbu. U l-profeta Osea fl-ewwel qari qiegħed jgħidilna xi ġifieri tkun ħaddiem fl-Għalqa tal-Mulej skont il-qalb tal-Alla. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna, nitolbu maħfra. Aħfrinna Mulej ta' kemm ma napprezzawx biżżejjed il-ħidma tal-Knisja tiegħek. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrinna Ġesu ta' kemm il-kelma tiegħek ma neħduwiex daqshekk bis-serjetà, imma neħduha bħal kelma ta' kuljum u mhux dejjem nirriflettu fuqha kif għandna nirriflettu. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrinna Mulej ta' kemm il-darba m'għexniex bit-tama kollha fik li anke l-ħaddiema jaslu fil-Għalqa tiegħek. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna, jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lilna l-koll b'ferħ qaddis u għatijena bla tmiem il-dawk li inti ħlist mill-jasar tad-dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Osea. Dan jgħid il-Mulej. Huma ħattru slaten f'Iżrael. Iżda dan ma kienx ġej minni. Għażlu prinċpijiet bla ma kont naf jien. Il-fidda u d-deb tagħhom dowbuhom f'idoli għal qerda tagħhom stess. Nistmerru l-oġol tiegħek, Samarija. Il-korla tiegħi xelet għalik. Kemm se jdumu u li Iżrael bla ħila li jissaffow? Dak għamlu raġel tas-sena, dak mhuwiex Alla. L-oġol ta' Samarija għad isir frak. La darba huma jiżiraw ir-riħ, għad jaħsdu r-riefnu. Il-qamħ ma jsebbilx, ma joħroġx tqiq minnu u jekk isir jibilgħu il-barranin. Efraim kattar l-altari biex jidneb. Altari biex jidneb saru għalih. Kieku kelli niktiblu bl-eluf il-liġijiet tiegħi. Kieku jqisuhom liġijiet tal-barranin. Jistgħu joffru l-vittmi u jiklu l-laħam.
lil mulej ma joġbuh xejn. Għad jiftakar fi ħżuniethom u ħtijietom jikkastigom. Lejn l-Eġittu għad jerġgħu imorru. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Iżrael it-tama fil-mulej. Flimkien Iżrael it-tama fil-mulej. Fis-smuwiet u Alla tagħna. U jagħmel kull ma jogħġbu. Fid-dawdeb huma l-allat tagħhom. Xogħol ta' jdejn il-bniedem. Flimkien Iżrael it-tama fil-mulej. Għandhom il-fom u ma jitkellmux. Għandhom l-għajnejn u ma jarawx. Għandhom il-widnejn u ma jisimgħux. Għandhom l-imnieħer u ma jxommux. Flimkien Iżrael it-tama fil-mulej. Għandhom l-idejn u ma jmissux. Għandhom ir-riġlejn u ma jimxux. Bħalhom ikunu dawk li għamluhom u dawk kollha li jittamaw fihom. Flimkien Iżrael it-tama fil-mulej. Iżrael it-tama fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Dar Aron it-tamaw fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Flimkien Iżrael it-tama fil-mulej. Jiena r-raj it-tajjeb, jgħid il-mulej. Jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien in-nies ġabu quddiem Ġesu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem. In-nies staġbu u bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Mal-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, jxandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ran nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla rajje. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Qatt smajtu l-kelma empatija, empathy bl-Ingliż? Empatija tfisser tħoss dak li qiegħed iħoss ħadd ieħor. Qalbek tħabbat ma' qalb ħadd ieħor. Il-polz tiegħek u l-polz tal-oħrajn huma l-istess. Inti taf tħoss il-polz ta' dak li jkun u taf tifhem is-sitwazzjoni ta' dak li jkun. Din hija empatija. Mhux tiġi ma jimpurtakx mill-oħrajn, imma jimpurtak biex tkun ta' servizz u għajnuna l-oħrajn. Dik hija empatija. Ġesu żgur li kellu ħafna minn din l-empatija. Anke jekk iridu jfixkluh. U allura għandna l-ewwel paragrafu ta' din is-silta tal-Vanġelu tal-lum qed naraw il-Ġesu li jersaq fuq dan l-imbikkem li ġabulu quddiemu u jagħmel il-miraklu, dan jibda jitkellem. In-nies staġbu, qalu ħaġa bħal dik qatt ma deret f'Iżrael, imma kien hemm min tkaża b'dak li għamel Ġesu. Skrupla, il-Fariżej, dawk li ma kellhomx empatija, għal kuntrarju, dawk li kienu jaħsbu li huma il-bravi, it-tajbin,
u bħalhom m'hemmx, u allura ma jimpurtomx wisq mill-oħrajn, ħlief li l-oħrajn jobduhom u isellmulhom u jarfu li jagħmlu dak li qed jgħidulhom huma. Dan kienu l-Fariżej. U Ġesu ma kienx minn din ir-razza ta' nies. Imma kien il-bniedem, il-persuna, Alla magħmul bniedem li jħobb il-bniedem fl-integrità kollha tiegħu, fil-persuna kollha tiegħu. U allura jagħmel il-miraklu. Mhux biss, u t-tieni paragrafu ta' dan il-Vanġelu jgħidilna kemm kien mimli empatija Ġesu. Tant li baqa' ma ħabbar il-Vanġelu tas-Saltna, il-kulħadd u fejjaq, imma mbagħad in-nies tħassarhom. Kemm hija kelma profonda fil-Vanġelu. Ġifieri Ġesu kellu sentimenti, mhux biss kien Alla, imma kien Alla magħmul bniedem fl-integrità kollha tagħha. Sentimenti, b'dawn is-sentimenti jaf iħoss mal-batut, jaf iħoss mal-imnikket, jaf iħoss mal-imġarrab, jaf jaqbes għal-batut, jaf jaqbes għal dak li huwa għaddej minn żminijiet diffiċli. Din hija l-empatija. Imbagħad Ġesu għalilhom issa jitolbu ħalli jibgħat aktar rajja fl-għalqa tiegħu ħalli jkunu ta' servizz għall-oħrajn. L-għalqa tal-mulej, il-ġenerazzjonijiet, il-popli, dik hija l-għalqa tal-mulej. L-għalqa tal-mulej m'għandix ħitan u konfini, limiti. L-għalqa tal-mulej hija kull fejn hemm il-bniedem batut, il-bniedem imġarrab. Imma kif jallimna wkoll il-Papa, Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II, jgħidilna dejjem itolbu rajja skont il-qalb tal-Alla. Mhux kif nifhmu aħna, mhux kif jidrilna aħna. Ir-rajja jridu jkunu skont il-qalb tal-Alla. U allura llum il-profeta Osea fl-ewwel qari jurina x'jiġifieri ir-raj skont il-qalb tal-Alla. Raj li ma jibżax iwissi l-poplu, raj li ma jiddejjaqx juri lill-poplu bl-iżbalji u s-supervja tiegħu, raj li għal dan il-poplu kien lest li jagħti ħajtu. Dan huwa l-profeta Osea. Fl-aħħar iwissihom, Efraim kattar l-artali biex jidneb qed jgħidlu f'wiċċu. Jiġifieri int il-poplu tal-Alla, int kattart l-artali biex tidneb, għamilt l-Alla tfoloz. U issa qdu attenti għax terġgħu tmorru fil-jasar. Allura hemm il-kelma fl-aħħar għad jiftakar fi ħżunithom u ħtijietom jikkastigom. Lejn l-Eġittu għad jerġgħu imorru. L-Eġittu mhux bil-fors kien il-post imma kien ifisser li jerġgħu imorru fl-eżilju meta l-bniedem iwarrab lill-Alla. Imma l-profeta Osea ma jiddejjaqx bħala raj ġenwin, sinċir tal-poplu tal-Alla iwissi l-istess poplu ta' Alla. Jew nitolbu llum il-mulej l-ewwel nett għall-Knisja biex tkun verament għalqa tal-mulej li trid dejjem iżżomm il-mulej fiċ-ċentru ta' dak kollu li jgħaddi minn għaliha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal rajja kollha li hemm f'din l-għalqa tal-mulej biex qatt ma jibżgħu, qatt ma jkunu rajja mikrija, imma jkunu rajja ġenwini u sinċira skont il-qalb tal-Alla biex jibqgħu jiraw il-merħla tal-mulej fl-għalqa tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex ma jfixklux ix-xogħol tar-rajja biex ma jwarbux il-Knisja, ma jwarbux u ma jsoddux widnejhom għall-kelma tal-Alla, ħalli l-kelma tal-Alla tkun il-kelma li tibni il-popli fil-ġustizzja u s-sliem. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli biex jifhem li Ġesu għandu dik l-empatija u lest li jersaq lejh u jgħinu u jfarġu fil-momenti diffiċli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-erwieħ ta' ħutna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll, mulej, biex aħna nikbru fis-sensitività, f'din l-empatija li għandu jkollna lejn kulħadd, imma b'mod speċjali lejn il-batut u l-imġarrab. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ħallina ngħixu bik fik u miegħek. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu l-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr, għaliex int bibnek l-għażiż bħal oġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk, u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. Waħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennowk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irraddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-isfijiet tagħna Charles, Joe li qed jgħinu, Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżies tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija. Ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu. Għallimna nkunu aħwa u liet l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Jekun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħatti għalina. Daħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aqwa. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li neħħi n-nubiet tad-dinja ħen jinaħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment,
nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna hekk kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu nfaħruk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Perikkin Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma tal-btana eħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u ereq l-araq tad-dem. Sirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna bid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u bejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u fflaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek jiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum għafrilna dnubietna palma nafru l-nħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u bejn dawk l-aktar
li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mobbi is-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta siru ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek
o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, sirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mowtana Amen. Gloria l-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Niftakru Amen. fl-erbieħ eżiż ta' ħutna, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qattat tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu Santu Alla. ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Qazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob Om li għalina, zjed nadifa. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om blateba. itlob għalina, Om li tistħoq kull imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraċ tal-migranti. itlob għalina, Faraċ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġini. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana ta' Rożarju Mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati li għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija
edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.